Isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Jiena Patrikarm, Dimek, Kabuċċin, li sintendi x-xogħol tiegħi kien divers, kemm fl-isptarijiet, b'mod speċjali mal-anzjani u anke ma' dawk l-onkoloġija. Sintendi dan tani esperjenza mill-isbaħ fil-ħajja tiegħi u s-saċerdozju tiegħi kien ukoll biex ingħidlek ħaġa waħda f'ħidma sħiħa fil-kunventi bħala superjur ta' diversi komunitajiet. Għaldaqstant dejjem tlabt lil Mulej Ġesu biex dejjem iżommni fil-preżenza tiegħu ħalli bil-għajnuna tiegħu inkun nista' naqdi dan id-dover illi sintendi aċċettajt meta hu sejjaħli biex inkun dixxiplu tiegħu. Ħuti ma ninsewx li qegħdin ngħixu żmien tal-Avvent, żmien ta' grazzja illi fih il-Mulej jistedinna biex nerġgħu insibu jekk fil-ħajja tagħna għadniex f'relazzjoni tajba miegħu jew le. Għaldaqstant ejjew nitolbuh maħfra ta' nuqqasijiet kollha tagħna. Ħajkun aktar xieraq li flimkien bħala komunità waħda niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jingħadni b'ħafna biħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla li tista' kollox warrab minn qlubna id-dlamijiet dawwalna bid-dija tas-seb tiegħek biex il-miġja ta' ibnek il-waħdieni tkun għalina li aħna inkomplu nissejħu u li tiddawl dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. F'dak iż-żmien qam qisu nar Elija il-profeta u kelmtu kienet taqbad bħal ħuġġieġa u ġib fuqhom il-ġuħ u fil-ħeġġa tiegħu ċekkinhom fil-att. B'kelmet il-Mulej għala is-smawiet u 3 darbiet niżżel ukoll in-nar. Kemm kont imsebbaħ Elija f'ġubijietek u min jista' jiftaħar daqshekk. Kont meħud f'rifnu tan-nar f'karru biżwiemel tan-nar. Int li kien miktub għalik li kellek iċċanfar għal żmien biex tberret l-għada b'Alla qabel ma jħeġġeġ biex iddawwar qalb il-missier lejn ibnu u biex terġa' tqajjem tribwijiet Ġakobb. Imberkin dawk li jarawk u dawk li raqdu fl-imħabba għax żgur li aħna wkoll ikollna l-ħajja. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti. Reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti. Oraj ta' Iżrael, għati widden, int li qiegħed fuq il-kerubini,
Għajjem il-qawwa tiegħek u ejja ħassalvana flimkien, reġġana għalli konna Alla tal-eżerċiti. Erġa' Alla tal-eżerċiti, ħares mis-sema wara u żur il-din id-dilja. Hu ħsieb dawk li ħawlet lemintek, ir-rimja li jint kabbart għalik flimkien, reġġana għalli konna Alla tal-eżerċiti. Ħatkun idek fuq il-bniedem tal-emintek, fuq il-bniedem li jint saħħaħ talik. Aħna ma nitbedux minnek, roddinna l-ħajja u aħna insejħu ismek. Flimkien, reġġana għalli konna Alla tal-eżerċiti. Ħejju t-triq tal-mulej, id-drittaw il-modijiet tiegħu. Il-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien nieżel minn fuq il-muntanja, id-dixxipli staqsewh. Mela kif jgħidu l-kittieba li l-ewwel għandu jiġi Elija. U weġibhom. Elija jiġi iva u jerġa' jqiegħed kollox postu. Imma ngħidilkom, Elija ġie u huma baqgħu ma rfuhx, imma ġiebu ruħhom miegħu kif oġobhom. Hekk ukoll bin il-bniedem għandu jsofri minnhom. Mbagħad id-dixxipli fehmu li hu kien qiegħed jgħidilhom għal Ġwanni il-Battista. Il-kelma tal-mulej It-tifħir lilek Kristu. Ħuti bdejna dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa b'talba. Talba tas-sew sabiħa li għandha tinżel il-koll kemm aħna fil-qalb tagħna. X'għadna x'inhi din it-talba qasira u floka ħafna għal dan iż-żmien tal-Avvent. Reġġana għalli konna u Alla tal-eżerċiti. Jeħtieġ illi il-koll kemm aħna nerġgħu nuru battandiema sinċira minn noqqasijiet kollha tagħna biex induru lejn dan il-mulej Alla tagħna li tagħna grazzja ngħixu dan iż-żmien sabiħ tal-Avvent. Qegħdin naraw il-figura ta' San Ġwan il-Battista. San Ġwan il-Battista ġie biex jiftaħ it-triq għal mulej, għal dak kollu li kien sa jagħmel Ġesu, jiġifieri fil-ħidma pastorali tiegħu fost il-bnedmin. San Ġwan il-Battista wettaq dan billi kien iħeġġeġ lill-poplu li kien jingħaqad miegħu biex verament jerġa' jdur lejn Alla u jitlob maħfra lill-mulej tan-nuqqasijiet kollha tiegħu ħalli mill-ġdid jerġa' jingħaqad miegħu. Ħuti eżies, anke f'dan iż-żmien aħna fil-familji tagħna inħobbu naraw jew narmaw dak il-presepju sabiħ illi jkollna fid-dar biex inħarsu lejn dak il-bambin fil-grotta. Ngħiddi l-esperjenza li kelli darba fost l-oħrajn ma' wieħed ħabib tiegħi. Dan ukoll ħeġġiġni biex immur nara wirja tal-presepji. U din il-wirja tal-presepji meta wasalna hemm bdejna nduru ma' kull presepju li kien hemm. Fost l-oħrajn rajna bambin ġo dajsa,
qatlu mid-dera dal-bambin, għamluh barklor. Imbagħad qed naraw bambin ġo siġra. Imma mela dan ħasbuh xi jajkla, xi tajra. Imbagħad għajna mexjin u qed naraw diversi bambini ġo fliexke, ġo television, ma nafx, rajna kull kwalità u ġens ta' presepji bidejat differenti li ħarġu minn fost il-bnedmin. Ħoti, meta wasalna fej il-bib ta' barra, lil dan sieħbi ħabib tiegħi għatlu x'waħda din x'tagħlima wassalt lillum. Għallimin jien se nagħllem lilek, Patri, għatlu tajtni u wassalt li messaġġ sabiħ. X'inhu dal-messaġġ li stajt ħadd minn din il-wirja tal-presepi? Għatlu kosu il-bambin impoġġuh fejn irridu aħna. Imma lilu inħalluh ipoġġina kif jixtiequ. Ħalli jibqa' jarana verament u liedu. Għalhekk ħuti, u din l-esperjenza sabiħa li ħadd minn din il-wirja tal-presepji propju fakkritni anke fil-ħajja tiegħi. Għal daqstant ejjew induru lejn dan Alla tagħna li bit-talba li għamilnielu fis-salm responsorjali qegħdinielu. Reġġana għalli konna u Alla tal-eżerċiti. Din hija talba ħerqana li jien nixtieq nagħmel magħkom. Ħalli verament dan iż-żmien tal-avvent ma jkunx żmien moħli, imma żmien li fih nerġgħu naraw u niksbu il-valur insara li konna nħadnu fi żminijiet tagħna, imma mhux biex sempliċement noħolqu it-tradizzjoni tal-bambin, imma pjuttost qabel it-tradizzjoni ngħixu bil-fidi dak li verament waslilna San Pawl missierna fi gżiritna. Ħalli dan il-valur tal-fidi ma nitilfuh qatt, anzi nagħmluh parti integrali mill-ħajja tagħna ta' kuljum. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Inwasslu issa it-talbit tagħna quddiem dan Ġesu ħuna li verament nafu kemm iħobbna u kemm iżommna ta' kuljum bħala uliedu. Nitolbu għalhekk lil Alla missierna biex idawwal għal fuqna din id-dija ta' wiċċu u jsalvana bil-miġja ta' ibnu l-Għażiż fil-waqt li ntennu dawwalna mulej. Dawwalna mulej. Għal-mexxejja tal-Knisja biex jarfu l-ħidma profetika tal-Ispirtu Santu fil-membri kollha tiegħek u b'mod speċjali fil-lajċi nitolbu. Dawwalna mulej. Għal-bnedmin li ma jridux jammettu li inti s-sit tal-istorja u jqedu t-tama tagħhom fid-destin u s-superstizzjoni nitolbu. Dawwalna mulej. Għal-ħaddiema biex jifmu l-qadi onest ta' dmirhom jgħin għal-bini tas-saltna tiegħek fost il-bnedmin nitolbu. Dawwalna mulej. Għalina biex nimpenjaw ruħna ħalli insemmaw u nemmnu fil-kelma li inti irrevelajtilna permezz ta' ibnek Ġesu li biżżejjed biex tarrafna l-imħabba li inti għandek għalina nitolbu. Dawwalna mulej. Mulej Alla tagħna, dawwalna biex nidrittaw il-modijiet ta' ħajjitna għal-miġja ta' ibnek Ġesu. Ħalli ngħinu lil kull bniedem biex jara l-jum tas-salvazzjoni bl-istess Kristu Sidna. Amen.
nittolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej li inti li aħna ma nonqsu qatt lilek u nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li inti li bih jiġġedded il-misteru qaddis li inti waqqaft u b'qawwa kbira sseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfaw lubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-om verġini jistennietu bl-akbar rozza. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u qiegħed jorina li bil-ferħ nitħejjew għat-twelid għal misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli, mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet Maltajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex min rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Sinjur tiegħi u Alla mulej Ġesu, niktub il-mabra tal-nabiet. Għati mulej, ħajt, dak kollha bitalbu. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Sinjur tiegħi. Mulej Ġesu. Id-dak kollha li talbuni u għedtu. Nisa nitlob. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xoġbok tilqana għan qudiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem.
flimkien mal-Verġini mqadsom Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħuti il-koll flimkien faqda ta' mħabba u sliem. Nitolbu bit-talba sempliċi li għallimna Ġesu u ngħidulu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Tijaslimu laqda li intrid fiha titgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ħatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. U lej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja bil-ġisem u d-demm għaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek tħallini qatt li ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nroddu ħajr li Trinità Qaddisa, glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Nitolbuk mulej il-ħniena tiegħek biex b'din l-għajnuna qaddisa li ħadna neħilsu minn ħtijietna, nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqagħtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nisem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana, isma tal-btan, l-esena u afman. Gloria lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina, u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Illum naħsbu fil-misteri tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti bis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Li malik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa,
Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija mlejmijek mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bi grazzja mimlija mlejmijek mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma ur l-intijom nalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li jeħtieġu il-ħniena tiegħek. It-tieni misterju tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li jinti fis-smewiet jitqaddil ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma ur l-intijom nalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li jeħtieġu l-ħniena tiegħek. It-tielet misterju tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlem.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli trid inti fis-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santo. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marja Santisma urin inti omna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Ħummijek l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misterju, meta sitna Marija ippreżentat lil bena Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikolli trid int kif is-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmijek, mbirka inti fost in-nisa,
Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima uri li inti omna, għalik isma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nobietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn l-għajnuna u l-ħniena tiegħek. Il-ħames misterju minn tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija mlejmiek, mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima uri li inti omna lik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nobietna ħarisna min-nar tal-infern
u eħles lill-erwieħ kollha li għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, tal-ħniena ħajjata, slim għalik lilek ngħidu għal ġaħna t-torufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-wiet ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna, dawarlina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-torufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġini Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikull li trid int kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mlija miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom, Jistrieħu fis-sliem. ammen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena, Kristu ħniena. Kristu ħniena, Mulej ħniena. mulej ħniena, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qattal btana, Missier eternalla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Ta' Kristu. itlob għalina, Il-Knisja. itlob għalina, Tal-ħniena. itlob għalina, Tal-grazzja Talla. itlob għalina, Muxebba. itlob għalina, It-tama. itlob għalina, Liżjed safja. itlob għalina, Liżjed nadifa. itlob għalina, Bla teba. itlob għalina, Li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Tal-aġeb. itlob għalina, Tal-pariri tajjeb. itlob għalina, Ta' min ħalaqna. itlob għalina, Ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollokal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħniena. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta malla. itlob għalina, Mera ta' dusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri tal-Avorju. itlob għalina, Dar tad-deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-murda. itlob għalina, Kien tal-midinbin. itlob għalina, Faraġġ tal-immigranti. itlob għalina, Faraġġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġini. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rosarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina,
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddieshom Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin id-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Namlu issa talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kull intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost tajjeb tas-sema. Itfa bil-qawwa Talla fil-qieħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giusepp, slim għalik ħarries tal-feddej, warus tal-Verġini Marija, li l-kalla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll, u mexjina fit-triq tal-ħajja, ħaqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Popolju, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqiemu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-Kbir Alla Marija Santissima, imbierek l-Imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorju saħa fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini Uom,
Imbierek San Giuseppe arus kastismu taħħa. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.